jista' jgħodda b'waħda minn Arċisqof ta' Djoċesi ta' 1,200,000 ruħ spiċċa f'qiegħ ta' sodda jiġġieled għal ħajtu. Monsinjur George Frendo l-Isqof ta' Tirana u Durrës fl-Albanija tkellem magħna fuq l-esperjenza li għadda minnhom fl-aħħar xhur. Fl-ewwel ta' Novembru inserta kien il-ħadd qaddist fil-katedral imma mbagħad wara l-quddiesa ħassejt id-deni u għamilt swab ir-riżulta li kont positive. Għamilt 15 hemmhekk kwarantina fil-kurja stess. Pero wara 15 il-ġurnata d-deni komplatila, għamilt scanner u r-riżulta li kien hemm 70% tal-pulmun kien blocked. U għaluli bqa' sejjer dritt l-isptar. Monsignor Frendo beru riema għalilna kif meta kien fi sptar fl-Albanija għalulu li dan mhux attrezzat biżżejjed biex jikkuraħ u għalhekk ittieħed fi sptar f'Bari l-Italja permezz ta' ajruplan ambulanza. Jgħid li kien xortieħ tajba li mar l-Italja malajr u bekk salva. Inserta dakinhar kienu diġà kien hemm missjonarju Kabuċċin u l-Kabuċċini kienu diġà arranġaw għalih biex imur l-Italja. Kombinazzjoni ġifieri dakinhar stess, wara li rranġajna mal-Kabuċċini, mort jien ukoll hija kont sitwazzjoni verament. ħafna fortunat. L-Isqof Malti tal-Albanija jispjega kif il-marda tal-COVID-19 mhix ċajta u bniedem tista' taffettwa ħsow. Nistaqsuh kienx konxju. Mhux għal kollox, difatti m'għandix idea ta' meta li tħall fl-ajruplan, m'għandix idea. Niftakar biss meta tħall fl-ambulanza, imma mbagħad kompletament unconscious. Sakemm wasalt anki fil-isptar. Ija bdew li mill-ewwel il-kura, ossiġnu. Monsignor George Frendo li f'terremot li laqat anki nħawi ta' djoċesi tiegħu sentejn ilu u raw kemm huwa għandu għal qalb id-djoċesi għax jaħseb f'kull ċittadin, għalilna kemm dam taħt l-effett tal-COVID-19. B'kollox naf li għaddejt 7 ġimgħat bil-COVID. Rotornajt sadattant il-miliet qiegħed joqrob jien inkwetat għaliex irid inkun mal-poplu tiegħi fid-djoċesi u wasalt hemmhekk fil-15 ta' Diċembru, ġifieri qrib il-milied. Intant fl-intervista mal-Isqof Frendo li kiseb anki ċittadinanza Albaniża wara kwarta seklu b'ħidma hemmhekk fosthom 15-il sena bħala Isqof saħansitra għalilna li tgħallem l-Albaniż, lingwa partikolari ħafna. Spjegalna kif il-komuniżmu ta' Enver Hoxha wassal għal persekuzzjoni kbira lejn il-Knisja Kattolika fl-Albanija, iżda llum din tkawdi kredibilità kbira f'dan il-pajjiż fqir fil-Balkani. Monsignor Frendo saħaq li differenza għal pajjiżi oħra, l-Albaniżi llum għandhom fidi b'saħħitha fit-twemmin nisrani. Hemmhekk ma jħarsux lejha bħala tradizzjoni, imma bħala sinjal ta' tama. U din hija ħaġa importanti. U forsi fuq dan irridu nisħu iżjed anke fost il-poplu tagħna. Il-reliġjon nisranija hija reliġjon ta' tama.